Minkejja l-istrateġija aggressiva li timexxi l-Partit Nazzjonalista biex akkosta kollox jikseb lura l-poter, id-deputat parlamentari Clyde Puli wera l-oppożizzjoni m'għandha l-ebda pjan biex tmexxi dan il-pajjiż il-qudiem. Dan f'konferenza tal-aħbarijiet fejn skattat l-istrateġija maqbula fid-29 ta' frar żvelata minn One News. Lara saqtu mozzjoni ta' sfiduċja qed nassumu li intom bħala Partit Nazzjonalista lesti biex tigvernaw. Inti bħala kelli ma' drittijiet ta' ċittadin, kemm seddun pereżempju biex tressa l-liġi għad drittijiet ta' żwieġ bejn persuni gay? L-ewwel nett naħseb li inti għandek premessa totalment żbaljata. Aħna qed irresqu sfiduċja fil-gvern u maħniex qed insejħu għal elezzjoni. M'intomx lesti biex tigvernaw? Aħna lesti meta jgħidilna l-poplu. Serraħ rasek li konna lesti u nibqgħu lesti meta jsejħna l-poplu. Jekk intom lesti allura, kemm seddun biex tressaq il-liġi? Mhuwiex bekk nassumi hekk. Jew ma tkunx Kemm seddun biex tressaq il-liġi? Kemm seddun biex tressaq il-liġi għad-dritt ta' ir-risposta tiegħek bħala kellim għad-drittijiet ta' ċittadin, kemm seddun biex tressaq din il-liġi? Aħna ressaqna mozzjoni ta' sfiduċja fil-gvern. Dana ma jfissirx li bil-forsi ssir elezzjoni. Iżda b'kuntrast tal dak li qal Clyde Puli, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qed jagħti impressjoni differenti. Tant li f'meetings partiġjani kompla jsaħħan l-irjus u tkellem bħalli kieku għandu dritt divin biex jigverna. Għalhekk komplejna nistaqsu dwar il-viżjoni l-Partit Nazzjonalista għandu għal pajjiżna, kemm il-darba jerbaħ il-vot ta' sfiduċja, iżda bajna bla risposta. Jekk issir elezzjoni lesti biex tigvernaw? Aħna qegħdin nitkellmu hawnhekk fuq kriżi ta' korruzzjoni. Jiena nifhem illi inti bħala parti mill-medja tal-Partit Laburista tkun parti minn din id-distraction strategy li qed tagħmlu. Komplejna nistaqsu dwar temi oħra, fosthom dwar il-pjan tal-Partit Nazzjonalista l-pensjonijiet, iżda Clyde Puli reġa' ħarab mill-mistoqsijiet ta' One News. Se tkun qed iżidu l-pensjoni? Se tkun qed iżidu l-pensjoni kemm il-darba terbħu l-mozzjoni ta' sfiduċja? Clyde Puli, jekk terbħu din il-mozzjoni ta' sfiduċja, se tkunu qed iżiduha? Dan kollu jkompli jixed kemm il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda pjan għal pajjiżna u l-unika aġenda tiegħu hija waħda distruttiva li ġġib l-interess partiġjan qabel dak nazzjonali. Kif żvelajna fl-aħħar ġimgħat l-oppożizzjoni mistennija tkompli b'din l-istrateġija aggressiva bis-sem ta' nies bħal Richard Kakje Caruana u Daphne Caruana Galizja, bl-uniku għan ikun dak li tikseb lura l-poter anke jekk m'għandha l-ebda pjan biex tmexxina l-qudiem.